Giannina Kutajjar twildet fit-13 ta' Frar 1894 minn Angelo u Marija Nevella. Billi kienu joqogħdu Bormla, Giannina ġiet magħmda l-għada fl-14 ta' Frar fil-kolleġjata ta' Bormla. Fil-familja Kutajjar minn barra Giannina kien hemm ukoll żewġ subien kbar li kienu Carmenu u Leone. Il-familja Kutajjar kienet familja tajba ħafna u għalhekk id-don tal-fidi li Giannina ingħatat fil-Magħmudija ġiet mejjuna tħadnu u tgħixu u maż-żmien kienet ċida tiegħu f'ħajjitha. Missiera kellu ħanut li fih kien jinnegozja l-inbit. Il-ġenituri rabbew lil uliedhom valuri insara sodi u f'umiltà kbira. Għalhekk minn dak li l-mulej jipprovdilhom kienu jgħinu bil-kbir lil ta' madwarhom. F'dak iż-żmien Dun George kien idur l-oqsma tal-mużew tas-subien u meta kien ikun raħa ġdid kien jgħaddi għand il-familja Kutajjar. Ta' spiss kien jitkellem dwar il-ħolma tiegħu li jwaqqaf sezzjoni tal-mużew għall-bniet. It-tfajla Giannina kienet toqgħod tisma' u titgħallem. Maż-żmien Dun George kien qed jara f'Giannina strument adattat biex isseħħ il-ħolma tiegħu. L-ewwel kellem lil huwa Carmenu li kien soċju tal-mużew u wara kellem lila. Wara li fehma x'ixtaq minn għandha, hi intlaqtet mill-ħolma tiegħu u aċċettat. B'hekk permezz tagħha beda l-appostolat fost il-bniet. Fl-10 ta' Jannar 1910 infetħet l-ewwel dar tad-dottrina għall-bniet f'Raħal Ġdid. Giannina li issa kellha madwar 15-il sena ġabret magħha 12 tfajla oħra u flimkien setgħu jgħallmu f'dan il-qasam. Il-post kien sempliċi maħżen fit-triq Santa Monika, mogħti minn missier Giannina. F'dan il-post barra li jgħallmu d-dottrina kienu jiltaqgħu flimkien biex jieħdu l-formazzjoni tagħhom. Dun George kien tal il-Giannina il-fakultà li tieħu ħsieb u li tmexxi bħala superjura. It-tagħlim li tfal bniet kien miexi ġmienu. Dawn it-tfal kienu jiġu preparati għall-ewwel tqarbina. Il-preparazzjoni kienet issir b'serjetà kbira. Giannina kienet tisħaq ħafna li dawn it-tfal sa minn età hekk ċkejkna jikkultivaw fihom imħabba speċjali lejn Ġesu Ewkaristija. Bliema ħeġġa u imħabba dawn it-tfal kienu jersuqu biex jirċievu lil Ġesu. U biex tkompli żejjen din l-okkażjoni hekk speċjali, wara l-quddiesa tal-ewwel tqarbina kienet tipprepara festin għal dawn it-tfal. Quddiem id-dar tas-Superjura Giannina kien hemm is-suq ta' Raħal Ġdid. Il-bejjija ta' fuq il-monti kienu jsibu fiha għajnuna kbira. Kienu jaraw fiha persuna ġenwina fi kliema u femila, mara qaddisa u fuq kollox persuna b'imħabba kbira lejhom. Kienu jaraw rispett kbir minnha u għalhekk kienu jafdawha u jemmnu dak li tgħidilhom. Għarhom sejrin għandha għal kull bżonn li jkollhom u hi tgħin kemm tiflaħ. Ma kienx tqis id-differenza tal-klassi li f'dak iż-żmien kienet tant qawwija. Ja kienet tisma' u tgħin u wara tispiċċa b'xi tagħlima biex tressaqhom aktar lejn Kristu. Billi s-Superjura Giannina kienet ġejja minn familja sinjura, kellha l-privileġġ li titgħallem tikteb u taqra b'faċilità. Dan minħabba l-fatt li l-ġenituri tagħha setgħu iħallsu biex bintom tieħu l-edukazzjoni. Il-qari kien għal qalba wisq
meta kibret kienet taqra biex tikber fil-qdusija biex ikollha xtati lill-oħrajn.